Malta rreġistrat żieda ta' 5.3% fil-wasliet ta' turisti fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Ir-riżultat dan mill-aħħar barometru tal-Organizzazzjoni Dinjija tat-Turiżmu ippubblikat f'Awwissu. Dan meta t-turiżmu internazzjonali kiber b'4% fl-ewwel nofs ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Malta mhux biss qabżet iż-żieda f'persentaġġ f'dan il-perjodu, iżda qabżet iż-żieda medja fost ir-reġjuni kompetittivi. Il-medja Ewropea kienet ta' 4.9% u tar-Reġjun Mediterranju 4.6%. Malta rreġistrat żieda ta' 8.6% fil-wasliet ta' turisti fl-ewwel kwart ta' din is-sena, perjodu kunsidrat off-peak. Dawn il-figuri rekord fl-ewwel nofs ta' din is-sena ġabu wkoll żieda ta' 6% fin-nefqa tat-turisti meta tqabbel l-istess xhur ma' dawk tas-sena li għaddiet. Fil-fatt in-nefqa qabżet is-625 miljun euro li tfisser żieda ta' 0.5% fin-nefqa ta' kull persuna. Fil-waqt li laqa riżultati pożittivi li reġistra pajjiżna, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li dawn ir-riżultati juru li r-roadmap tal-Gvern għas-settur turistiku qed iħalli l-frott. Żied jgħid li riżultati rekord xahar wara xahar qed isarfu f'żieda fil-qlieħ dirett fl-ekonomija Maltija u f'żieda wkoll fil-ħolqien tal-impjiegi ta' kwalità fis-settur. Il-Ministru qal li dan ikompli jikkonferma l-importanza tat-turiżmu bħala settur li jagħti l-akbar kontribut fl-ekonomija Maltija.